L-ispiża għal materjal u x-xogħol biex iż-żona tal-pikniks ta' Għali Nksid bir-Ramel u Żrar ġiet tiswa 311,000 euro. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li staqsiet ix-Shadow Minister Rebecca Borsch lill-Ministru Chris Bonnet u dan l-ammont ma jinkludix il-fatt. Il-Gvern kien mitlub qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra kopja ta' dokumentazzjoni teknika dwar il-kwalità tal-materjal li ntużat biex inksid iż-żona tal-pikniks f'Taqali. Il-Ministru Bonnet min-naħa tiegħu jippreżenta karta waħda fejn fiha hemm miktub x'tip ta' materjal intuża. Però din il-karta ma tinkludix informazzjoni oħra rilevanti bħal ċertifikazzjoni u analiżi ambjentali. Barra minn hekk minn Freedom of Information Request sar magħruf li ma nħareġ l-ebda tender għal dan ix-xogħol f'Taqali u lanqas biss inħarġu permessi biex isir dan l-intervent illi spiċċa irrovina il-picnic area. Minn din l-FOI sar magħruf li dan ix-xiri tar-Ramel sar b'direct order bir-raġuni tkun li l-kuntrattur partikolari kien diġà jagħmel xi xogħol fil-viċin. Intant wara li għadda Settembru, Ottubru u Novembru wkoll il-ħaxix għadu ma tfaċċax f'Taqali dan minkejja li l-weda kienet li wara x-xita kien se jibda jispunta l-ħaxix. Din il-kontroversja kollha faqqet f'nofs is-sajf meta l-Gvern iddeċida li jiksid din iż-żona mill-isba f'Taqali b'tunnellati ta' ramel. Bid-delegat speċjali tal-Labor Jason Minkallef insisti li dak li ntuża kien ramel apposta. Mal-ewwel ħafna attivisti u ambjentalisti saħqu li l-ħaxix qatt ma jista' jikber lura kif kien, bir-riżultat li wieħed mill-akbar spazji miftuħa f'pajjiżna tħalla f'dan l-istat. F'Settembru Jason Minkallef li huwa nkarigat sabiex joħossib l-implementazzjoni tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista kien ħareġ jattakka l-preżentatriċi Trudy Kerr sempliċiment għaliex kritikat din il-mossa tiegħu.